Kont nimxi fuq il-bajja x'moħħ jgħinni, kont wist istrat. Ma tafx kif ġili jiġri jekk mix-xejn tkun aktar minn ftit irritat. Mal-ewwel laqat niżifha qisha l-ħarsa ta' maħbuba, dik il-waħda li dejjem xtaqt u li qatt ma sibt. Ħarist il-fuq bejn dema oħra u stħajjilt li jilmaħt wiċċek. Fil-lob ferħan ta' sħab u x-xemx. Intfajt naħseb fuq il-ħajja u moħħi jgħinni, għajt ma fimt xejn. Abba ġej l-istorbju minn ġol manċis u ħaraqni u għal-ftit ma ġejx fl-idejn. Mbagħad il-baħar qisu beżaq li il-xixa u ġabni f'tiegħi bħal tat-tart fil-mument. Ħassejt il-forma tar-ramel hekk kif rasma l-qiegħ ta' żaqajja. Dinja reġgħet intliet bil-lewna. Għajnejja żerżu fuq l-iċsma mimduda sbieħu għajjeni. Għabdet diħla resħa ta' filgħaxija u onorawna nipples imqajmin, yeah, yeah. Nħoss melodjuż ta' koċ tfal kuntenti jilagħbu, belħu f'dinja oħra mistura l-kbar. Asfur li dar għal-bliedem niżel ħdejja jisraq bukun. U minn ġewwa smajt li r-ruħi tkun. Iftakartni minix waħdi, kollox marbut ħaġa waħda. U li fid-dinja kollox jgħaddi, li jem punt wieqaf bejn il-bieraħ u għada. U lejt ħarst lejn is-sema u ntfajt nidħak u nwerża min jaf kemm ħasbuni qed nixroba bil-qżiż. Iżda x-xemx niżlet saħdejja u l-baħar tela jmellisni. U hemmhekk intlaqt f'idejn ir-Riħ. Das was it, Tista.